Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li f'Summit Euro-Mediterranju li seħħ il-Prim Ministru tal-Greċja kienu diskussi soluzzjonijiet tal-ġejjieni. F'Ateni attendew ukoll il-Prim Ministru Ċipriot, il-President Franċiż, il-Prim Ministru Taljan, dak Portugiż u s-Segretarju tal-Istat Spanjol. Joseph Muscat argumenta li r-Ruħ Soċjali Ewropea kienet minsija għal żmien twil u bekk il-mexxejja se jagħtu l-appoġġ u l-imbottatura meħtieġa biex din l-idea terġa' tkun attwata. Fuq kollox lan ta' din il-laqa kien biex ikun hemm pożizzjoni komuni bejn il-mexxija tan-nofsinhar tal-Ewropa qabel il-laqa bejn il-mexxija tal-Unjoni Ewropea kollha fi Bratislava. Kienet ukoll laqa li ngħatat importanza assoluta mit-televiżjoni Griega. Il-laqa affokat ħafna fuq il-bżonn li fl-aġenda tal-Unjoni Ewropea ikun hemm dimensjoni mediterranja u apparti minn hekk biex ikun hemm ħidma konġunta bejn il-pajjiżi tal-Mediterran fuq numru ta' setturi bħall-immigrazzjoni, sigurtà u l-ekonomija. It-tnaqqis politika ta' austerità kienet ukoll fuq l-aġenda ta' dan l-istess summit. Fil-ftuħ tas-summit il-Prim Ministru Grieg Tsipras sostna li s-summit tal-mexxej Ewropej fil-jiem li ġejjin fi Bratislava jrid jindirizza r-razziżmu u l-ksenofobija. Jidher li matul dan is-summit Tsipras wera x-xewqa li l-pajjiżi tan-nofsinhar jistgħu jkunu qawwa fl-Ewropa bħal Ġermanja. Sar ukoll argument li l-patt ta' stabbiltà u tkabbir tal-Unjoni Ewropea ma ħadimx fil-prattika u bekk għandu jkun hemm reviżjoni tiegħu. Dwar l-immigrazzjoni l-mexxejja sostnew li għandu jkun hemm politika komuni b'soluzzjoni tirrifletti s-solidarjetà u tqassim ta' responsabilità tkun waħda ugwali. Tsipras sostna r-rotot ta' immigrazzjoni regolari jistgħu biss jinbidlu jekk ikun hemm arranġamenti effettivi bejn l-Unjoni Ewropea u t-Turkija.